m'għandekx tagħmel. Is-soltu ngħidu hekk lil xi ħadd li jkun irid jiċċajta jew jgħaddik biż-żmien, jew forsi lil xi ħadd li jkun għamel xi praspura. Imma żomm tikka għall-mument, ma ġilix ġralek li vera ma kellekx tagħmel? Li ma stajx timmaġna kif se taqbad qatta l-ħin, jekk iva, aqbad karta u lapes jew iftaħ widnejk sew, għax ġejja lista l-istun ta' idejat, attivitajiet li ħafna drabi jiġu t-turisti għaw Malta u jħallsu vjaġġ u lukanda biex ikunu jistgħu jgawduhom. Tiddejjaq xejn tmur tara l-Malta Experience jew xi attrazzjoni oħra t-turisti. Pereżempju, mura Rom jisparaw il-kanun fil-barrakka ta' fuq jew jirrextaw ta' żmien il-Franċiżi. U jekk tmur Fortrinella ħatara l-ikbar kanun tad-dinja. Jew murdur it-toroq tal-imdina u apprezza l-arkitettura u kif tejja, ħute u kejk jew ġiex pastizzi. U intu ġej lura minn Taslima mur il-belt bil-lanċa. Jew murħu pasta fi Strada Repubblika l-belt il-ħadd filgħodu u wara n-nies mixjin lemmulaw u jekk trid irkeb karozzin ħajdawrek mal-belt. Għażel imqar triq waħda u apprezza l-fatt li qiegħda f'belt ta' wild kulturali dinji. Tinsix il-Mużew tal-Arkeoloġija, il-Kavallir ta' San Ġagbu u l-pitturi ta' Caravaggio, il-Biblioteka. Żur il-Knisja tal-Mosta, anzi, għażel 7 knejjes li qatt ma rajthom u mur apprezza l-arti u d-devozzjoni li hemm fihom. Tista' ddur is-siti ta' Heritage Malta, wieħed mill-Ipoġew sar Dalam, joqbad dik il-karozza tal-linja li ddawwar it-turisti. Apprezza l-Birgu, Bormla jew l-Isla fuq l-art u anke mill-baħar b'xi kruż qasir ta' xi satejn. Jew itla sa' Dingley Cliffs u ħares l-isfel. Iċċassa lej filfla u immaġina xemm fuqha. Murajn tuffiħa wara nofsinhar u wibqem tistenna x-xemx timbela fil-baħar. Jekk qatt ma doqtu, mur kull ikla bebbux l-imġar u jekk tippreferi, gawdi l-ħut frisk tila mill-baħar f'Marsa Xlokk. Mur it-tawwal forsi ssib xi ħaġa fis-suq tal-ħadd jew f'xi jirkant. U jekk ilek ma tmur San Anton għax ma tittawwalx. Jew Popeyes Village, jew qatta ġurnata fi kruż minn Taslima sa Kemmuna u lura, jew itla Għawdex. Għawdex x'hemmx tagħmel li trid. Dur dawra ċ-Ċittadella bil-mużewijiet b'kollox, imbagħad kull ikla ġbejniet ta' damu żebbuġ b'kemm tifla ħobs, ta' pinu ta' ċenċ mġarixxini, il-ġgantija jew skopri post li qatt ma rajtu. Finżul ix-xemx murħu ritratt fejn it-tieqa żerqa, almenu qabel mal-ġeoloġija tinbidel. Mur ara kif jagħmlu l-ħobs il-furnara jew kif jagħmlu l-ftajjer tal-maxoq. Baqalek ħafna enerġija? Iġri ġirja fuq il-franta ta' Taslima. Tista' tipprova l-parakiting, tixxabbat mal-blad, timxi ma' grupp fil-kampanja, jew tmur todos u jekk ma tafx kif, tista' anke tagħmel taster dive. Ikri jet-ski, tinsix li l-mar semmi l-golf course u li ħafna lukandi illum attrezzati b'kull xorta ta' faċilitajiet sportivi. Mur ara t-Teatru Manuel, Palazzo Falzon, murhom. Ġbert tiġri barra? Organizza ikla d-dar. Ipprova xi riċetta ġdida, ikteb poeżija, xi ħsieb, ittra, email, hit, naddaf, żejjen, tallem xi ħaġa, aqra. Baqalek il-ħin fuq idejk, mela tiftit minnu lil ħadd ieħor. Għamel tikka karità, għati d-dem, ferraħ lil xi ħadd, ċempel, ibgħat messaġġ, għid talba, aħseb ħadd ieħor.